it-tnejn ta' 33 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 18, versi minn 35 sa 43. F'dak iż-żmien ġara li Ġesu huwa uriesaq lejn Ġeriko kien hemm wieħed agħma bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq jittallab il-karità. Dan sema il-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara. U qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu, bin David, ikollok ħniena minni. Dawk li kienu mixjin quddiem bdew iċċanfruh u jsiktuh, imma hu aktar is-sokta jgħajjat: bin David, ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u ordna li jresquhulu quddiemu. Meta resaq staqsih: xi tridni nagħmillek? Li nara mulej, wieġbu dak. U Ġesu qallu: ara, iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warajh jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu ipoġġi mistoqsija lit-tallab agħma: xi tridni nagħmillek? Ġesu rid jgħaddih minn prova biex iħeġġeġ il-ħerqa u l-fiduċja tiegħu fil-qawwa tiegħu. Il-fidi tiegħu kibret hekk kif huwa wieġeb għall-kelma ta' Ġesu bit-tama u l-konfidenza. Ġesu taħlura id-dawl kemm dak fiżiku kif ukoll dak spiritwali għar-realtà tas-saltna tiegħu. Il-fidi tiftħilna triq biex naraw il-qawwa tas-saltna ta' Alla u biex f'ħajjitna nesperjenzaw il-preżenza tiegħu li tfejjaqna. Il-kelma ħniena letteralment tfisser soba mill-qalb. Imma l-ħniena hija aktar milli wieħed iħoss jew jisob bih għal qagħda ħażina li jkun fiha ħaddieħor. Il-ħniena tmur lil hemm is-soba li tneħħi s-sofferenza. Persuna ħanina taqsam fil-qagħda imwera u sofferenti ta' ħaddieħor daqs li kieku kienet tagħha stess. F'Ġesu naraw il-milja tal-ħniena ta' Alla u l-qawwa tas-saltna tiegħu, qawwa li ssalva mill-mewt u mid-distruzzjoni, li taħfer id-nubiet u li tolli t-toqol tal-ħtija u li tfejjaq in-nuqqas ta' saħħa u teħles lill-oppressi. Ġesu qatt ma jirrifjuta li jġib il-ħniena ta' Alla lil dawk li l-aktar ifittxuha bil-ħerqa. Kif nistgħu infittxu u naqalaw il-ħniena ta' Alla? Alla jagħti ħniena lil dawk ta' qalb umli, dawk li jarfu l-bżonn tagħhom ta' Alla u l-ħniena tiegħu kif ukoll tal-qawwa tal-fejqan. Il-fidi hi don li Alla jagħtina bla ħlas biex tenna narfu lil Alla b'mod personali, biex nifhmu l-verità tiegħu u biex ngħixu fil-qawwa ta' mħabbtu. Biex il-fidi tkun effettiva trid tkun maquda mal-fiduċja u l-ubbidjenza, sottomissjoni attiva lejn Alla u rrieda soda li tagħmel dak kollu li hu jikkmanda. Intara fil-bżonn għal Alla,
għal grazzja tiegħu li tfejqek u tfittex lil Ġesu bl-istess mod kif fitxu it-tallab ama bil-persistenza tal-fidi u fiduċja fit-tieba u l-ħniena tiegħu. Mulej, għenni nirsaq lejk b'kunfidenza u fiduċja fil-qawwa u l-ħniena tiegħek lis-salvani. Għażiża Marija, Om tal-ħniena, itlob għalija biex inħalli l-ibnek jeħlisni mid-dubji u n-nuqqas ta' twemmin. Ħalli nersaq lejh b'kunfidenza u nitlob b'insistenza u bil-fidi li jrid jara fija. Għenni ma biex miegħek b'mod speċjali bit-talba tar-Rużarju, it-talba li fija nimmeditaw il-misteri tal-Vanġelu, nitlob biex is-saltna ta' Alla isseħħ f'ħajti, f'ta' madwari u anki biex nintrabad dejjem mar-rieda mqazza tiegħu l-istess mod kif għamilt inti. Grazzi ma. Grazzi Ġesu. Amen.